Il-vaċċin huwa l-arma tagħna biex nipproteġu lin-nisa tqal. Sostna dan il-Kap tal-Obsetrija u l-Ġinekoloġija fl-Isptar Mater Dei, il-Professur Yves Muscat Baron, kif tenna li l-COVID-19 waqt it-tqala jista' jwassal għal ħafna komplikazzjonijiet. Għalhekk reġa' tenna dwar il-protezzjoni li joffri l-vaċċin fost in-nisa tqal u anke dawk li mhumiex. Saħaq li bħalissa fit-Taqsima l-Kura intensiva hemm żewġ nisa tqal jirċievu l-kura wara li nstabu pożittivi għal COVID-19. Bħalissa għandna żewġ nisa pregnant li qegħdin l-ITU u għandhom bżonn iżjed għajnuna bl-oxygen. Qed tifhem? Issa kemm jista' jkun ma rridux nitlu fl-ITU, mara pregnant kemm jista' jkun tefida dawn il-complications u xejn. U l-vaċċin U aħna ħafna mill-nies li qed jitlu l-isptar issa kemm pregnant u mhuwiex huma dawk li ma ħadux il-vaċċin. Il-Professur Muscat Baron qal li barra minn Malta sar eżerċizzju ta' tilqim fost 130,000 nisa tqal li wara kif mara li tkun qed tistenna tarbija tkun finqas riskju meta tkun imlaqma kontra l-COVID milli meta ma tkunx. Il-vaċċin li qed jieħdu n-nisa tqal huwa tal-BioNTech Pfizer u tal-Moderna. Spjega wkoll ir-raġuni għal t-tilqim għal-nisa tqal f'Malta qed jingħata wara l-ewwel 3 xhur ta' tqala. Il-baby fl-ewwel 3 xhur għadu qed jifforma, għad jiżviluppa u nkunu iktar kawti biex intuha fit-tieni u fit-tielet trimester. Ukoll l-iktar li kellna problemi bil-COVID li attakka l-pulmun huwa fil-tieni u t-tielet trimester. Voldiri fl-aħħar mill-aħħar se noqtu fejn vera għandu bżonn. Intant, għal dawk il-kopji li qed jippjanaw biex ikollhom it-tfal, il-Professur tenna wkoll biex min għadu ma tlaqamx jitlaqam. Dan għaliex il-ġenituri flimkien mat-tabib ikollhom moħħhom mistrieħ li l-vaċċin inaqqas ir-riskju ta' COVID waqt it-tqala. Il-Professur Muscat Baron kellu l-istess messaġġ għal dawk l-ommijiet li ħelsu, mod speċjali jekk il-mara qed tredda lit-tarbija. L-om tagħti l-antibodies il-protection lill-baby. Allura inti qed tagħmel ġid li qed tagħmel breastfeeding, però iżjed u iżjed qed tagħti protection il-baby tiegħek mill-COVID. Qed tifhem voldiri tista' huwa rikomandat. Iżda l-messaġġ għat-tilqim mhux qed isir biss għall-ommijiet, imma anke għall-missirijiet għaliex jekk jitlaqmu huma jkunu wkoll qed jipproteġu lil uliedhom u lilhom. Fl-aħħar nett, segwi l-pariri tat-tobba biex tipproteġi lilek u lil wil tiegħek.